Apparti il-problema tremenda tal-iskart li hemm fis-Swieqi, diversi residenti qegħdin jesprimu r-rabja tagħhom rigward l-istorbju enormi li qed ikun hemm f'ċertu żoni residenzjali ta' din il-lokalità. Dawn ir-residenti qegħdin jisostnu li hemm żgħażagħ li qegħdin jikru appartamenti sħaħ fis-Swieqi u bekk qed ikun hemm ħafna storbju f'dawn iż-żoni residenzjali. In-nies ta' Swieqi li tkellmu ma' Net News qalulna li hemm ħafna studenti li juru rispett lejn ir-residenti u anke jintegraw fil-lokal. Iżda hemm gruppi oħrajn ta' barranin li qed jispiċċaw jagħmlu l-parties f'dawn l-appartamenti sa kmieni filgħodu. Is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat tkellem ma' Net News u insista li l-Gvern qatt ma ħa azzjoni dwar il-problemi li hemm fis-Swieqi. Problemi li laqqas il-Kunsill ma jista' jaħdem fuqhom minħabba li l-Gvern naqqas il-poteri li għandhom il-Kunsilli. U saħaq li din il-kwistjoni kollha jtor tal-Gvern ċentrali kif ukoll tal-Awtorità tat-Turiżmu. Apparti minn hekk hemm ukoll kwistjonijiet oħrajn bħal dik tal-iskart li spiċċat kważi kriżi sinonima mat-toroq kollha tas-Swieqi. Noel Muscat minħa tiegħu qalilna li l-problema tal-istorbju ilha teżisti, iżda tkompli tiggrava matul is-snin u mistennija tiggrava aktar hekk kif qegħdin jibnew 114 l-appartament ġdid u ser jiżdiedu madwar 300 spazju għal karozzi. U sostna li l-Kunsill spiċċa marand l-Ombudsman rigward din il-problema wara li l-Gvern ma jnomx. L-Ombudsman fil-fatt fetaħ każ rigward ħanut partikolari li jibqa' miftuħ il-ħin kollu, filwaqt li għamel kuntatt mal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi illi min-naħa tagħhom sostnew li huma ma jistgħu jagħmlu xejn fuq din is-sitwazzjoni. Is-Sindku stess bagħat diversi emails lill-awtoritajiet differenti, iżda dan kien kollu għal xejn. Anke l-problema tal-iskart baqgħet ma ġietx indirizzata. Fuq kumment fuq Facebook resident mis-Swieqi wkoll spjega li hu bagħat email lill-awtoritajiet rispettivi fejn kompla jitfadawl fuq il-problemi li qed jaffaċċjaw ir-residenti u talab sabiex ikun hemm pulizija jagħmlu rondi fiż-żona, speċjalment fil-ħinijiet meta jkun hemm li żjed nies taħt l-effett tal-alkoħol.